Fl-aħħar xhur is-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta kompla jikber, jissaħħaħ u jiġbed l-attenzjoni ta' kumpaniji internazzjonali stabiliti li qed jaraw lil pajjiżna bħala ġurisdizzjoni b'saħħitha fejn jikkunsidraw li jinvestu jew ikabbru in-negozju tagħhom. Fil-fatt biex dan il-qasam ikompli jissaħħaħ fid-29 ta' Novembru li ġej se ssir il-konferenza annwali ta' Finance Malta kif spjegat il-kap uffiċjali tal-operazzjonijiet tal-fondazzjoni Graziella Grech. Finance Malta ħatorganizza il-konferenza annwali tagħha din hija 17-il sena u din is-sena apparti li qed nistennew iktar minn 600 delegat lokali u internazzjonali li ħajkunu qegħdin jattendu għal din il-konferenza, il-mira hi li jkollna wkoll kelliema ta' portata għolja fejn tidħol is-settur finanzjarju jekk nista' ngħid ta' madwar id-dinja. Fosthom ħajkollna lil Kotaroici li huwa Chief Mission International Monetary Fund, ħajkollna lil Carmine Dinoja li huwa Director tal-OECD, Panagiotis Polidoros li huwa wkoll il-Country Manager ta' Mastercard għall-Ewropa. Finance Malta hija fondazzjoni pubblika privata li l-iskop tagħha huwa li rappreżentanti tagħha jmorru lil hinn minn xtutna biex jippromovu lil pajjiżna bħala ċentru internazzjonali tas servizzi finanzjarji. Fih dana tiġbor ukoll membri mill-industrija finanzjarja. Din is-sena l-konferenza annwali se tkopri s-settur industrijali kollha fosthom il-fintech, is-settur bankarju, l-assigurazzjoni u l-investimenti fost l-oħrajn. Minn barra diskussjonijiet fuq setturi eżistenti din se titratta dawk in-niċeċ innovattivi ġodda li pajjiżna taħares lejhom blan li jkompli attira aktar investiment u impjiegi ta' kwalità li jollu l-profil lokali f'dan is-settur. Dawn jinkludu żviluppi fit-teknoloġija finanzjarja, il-blue economy u s-sostenibilità finanzjarja. Ġejjina u Malta propju biex jitkellmu fuq l-industrija, fuq l-impatt li anka Malta qed tħalli wkoll f'dan is-settur tant importanti li tħalli kważi 12% kontribut tal-Gross Domestic Product. U fl-istess ħin ukoll inkomplu nużaw dawn it-tip ta' platforms biex nippromovu l-Malta u s-saħħa ta' Malta li bħala settur finanzjarju aħna nikkompetu wkoll ma' ġurisdizzjonijiet b'saħħithom u fl-istess ħin inġibu iktar xogħol hawnhekk bħala foreign direct investment. Fl-aħħar xhur Finance Malta pparteċipat fatt ta' avvenimenti barra minn xtutna brabta mas-settur finanzjarju b'investituri minn kumpaniji internazzjonali stabiliti u anke startups żgħar qed jesprimu interess għal dak li qed joffri pajjiżna f'dan is-settur u li anke qegħdin jikkunsidraw bis-serjetà li jinvestu fostna fix-xhur u s-snin li ġejjin.